Darba ħadd anka f'moħħi. Fej issib tittieħu. Fej tara vina ħatieħu. Issa jien veru kont nibża mill-labra, Jien veru kont nibża mill-labra. Jason jibża li se jitlef xogħlu minħabba droga. ċempiltlu u mort inkellmu u ma bsarx li ħajjejni. U għejni, u għax ħajsaħ fil-fatt ħajżom lil-ġob, ma bsarx li ħajżom lil-ġob. Tifhem jien qed ħajkeċċini. Il-Caritas toffri tama ġdida lil ħafna nies. Tkellmu mal-imġarbin. Ejnuna bit-telefonat tagħkom. Grazzi.